Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u x-Shadow Minister tas-Saħħa Adrian Delija ma oġġezzjonawx illi l-imħallef Tony Abela jisma' l-kawża biex jiġu rkuprati 400 miljun euro misruqa b'mod fraudolenti mid-dil tal-isptarijiet. Dan wara l-kawża oriġinali illi nqatat sena ilu kienet ikkonfermat frodi f'dan il-proġett li kien xprunat mill-Gvern Laburista. Dalodu kellna il-smieħ għal darba oħra fejn l-imħallef Tony Abela iddikjara illi huwa kien attenda laqgħat tal-kabinet, però dikjara wkoll li huwa qatt ma kien involut f'deċiżjonijiet illi kienu qegħdin jittieħdu. Għalhekk talab il-partijiet jekk għandhomx oġġezzjoni li jkompli jisma' l-kawża u nlinja għal dak li nemmnu aħna illi dejjem urejna fiduċja sħiħa fil-qrati tagħna, fil-maġistrati tagħna, fl-imħalfin tagħna li huma f'dal-pajjiż għadhom u jibqgħu l-aħħar bastjun tad-demokrazija. Ma oġġezzjonajniex illi l-imħallef Tony Abela jibqa' jisma' il-kawża għaliex nemmnu illi kull imħallef, kull maġistrat fil-ħidma tiegħu jibqa' dejjem igwidat biss mill-integrità, mill-obbligi tiegħu lejn il-Kostituzzjoni u mis-sewwa u mill-ħaq. Intant, sabiex din il-kawża ma tkomplix titwal, l-imħallef Abela se jagħti d-digrit fil-15 ta' frar dwar jekk hux sejr għat-talba tal-Gvern u tal-Kabinet biex ikunu parti mill-kawża. Imbagħad fis-seduta ta' wara li se ssir fit-13 ta' Marzu li ġej, l-imħallef se jisma' l-provi kollha sas-sigħat ta' wara nofsinhar. U f'każ li dawn ma jkunux eżawriti, ikompli jismagħhom fl-istess jum wara nofsinhar. Il-Partit Nazzjonalista qed jgħid li l-intervent tal-Gvern u l-Kabinett f'din il-kawża huwa intis biss biex jippruvaw jagħmlu mażra lill-Avukat tal-Istat. U din hi raġuni għaliex il-Gvern irid jintervjeni sabiex ma jaġixxix kontra min ħadem id fit ma' Vitens u Stewart f'kollużjoni. L-Avukat Edward De Bono qed jgħid li f'dan il-każ mhux qed nitkellmu fuq il-poteri li għandu l-Gvern imma fuq id-doveri li għandu l-Avukat tal-Istat fejn il-Kostituzzjoni tajt li jrid jaġixxi fil-funzjoni li tagħtih l-istess Kostituzzjoni. Id-dritt li jaġixxi fil-ġudizzju individwali tiegħu u taħt l-ebda kontroll ta' persuna jew xi awtorità kif irid il-Gvern. L-Avukati Edward De Bono u Nicholas De Bono qed jassistu lil Bernard Grech u Adrian Delija. L-Avukat tal-Istat Chris Soller flimkien mal-Avukati James D'Agostino u Julian Farrugia irrappreżentaw lill-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat. Filwaqt l-Avukati Ian Borch, Maurizio Cordina u Chris Cilia deru għal-Gvern ta' Malta u l-Kabinett tal-Ministri.